ġimma vera mensa biħa, kienet vera organizzata, il-master classes kienu vera tajbin, xalim ħafna minnom, kienu ħafna konċerti fejn do opportunitajiet madwar Malta kolla, rajt n-nis l-oħrajn xi jaħsbu rajt interpretazzjonijiet differenti fuq il-biċċiet tal-mużika li kelli. Kienu parteċipanti li ġew barra minn Malta u daqgħu wkoll u rajt kif daqgħu u smajt qatt noqgħod attenta lihom. Tħallat ma' idejat differenti u kienet ġimgħa vera sabiħa. Jien kelli opportunità mmur festivals oħra, imma din kienet verament sabiħa x'kienet Malta u tħassi relax. Grazie. Thank you very much.